Żgur li d-delitt tal-ġimgħa filgħodu fil-Marsa għajjem bosta mistoqsijiet fost il-poplu Malti u Awċi. Dubji li mhux faċli tingħata risposta għalihom. Min qatel lis-soldat? Għalfejn qatlu? Rid ipattielu ta' xi ħaġa? Jidher li d-delitt kien ilu ppjanat. Il-pulizija mi teskludi xejn, lanqas li d-delitt ta' din il-ġimgħa seta' kien marbut ma' delitti oħra li seħħew fl-aħħar xhur. Nagħtu ħarsa lejn sensiela ta' delitti u inċidenti li jista' jkun li huma relatati. 15 ta' Marzu 2012, sensiela ta' sparaturi f'garax f'Marsa Scala. Jinqatel Kevin Gatt magħruf bħala Żibġa u jindarbu wkoll Stephen Zammit li spiċċa miet xi xhur wara u Joe Kutajjar magħruf bħala Lion. Jumejn wara fi 17 ta' Marzu, il-Lion tressa l-qorti akkużat bil-qtil ta' Żibġa u l-attentat ta' qtil ta' Stephen Zammit u wieġeb li mhuwiex ħati. 2 Ottubru 2012, fil-Fgura, Paul De Gabriele magħruf bħala s-soldat jara żewġ tirġieli poġġulu pakkett taħt il-pickup tiegħu li riżulta li l-pakkett ma kien xejn għajr bomba indirizzata għas-soldat. Xarejn wara fit-12 ta' Diċembru, żewġ delitti f'temp ta' ftit sigħat. Joseph Grek magħruf bħala il-Jojo li din is-sena kellu jgħaddi ġuri fuq attentat ta' qtil fl-aħrax tal-mellieħa ta' 9 snin ilu jinstab mejjed f'Baħar iċ-Ċaq. Ftit ta' sigħat wara Joseph Kutajjar il-Lion jinstab mejjed fil-Mosta. Min hemm bdiet it-teżi li dawn iż-żewġ delitti f'temp ta' 5 sigħat setgħu kienu marbutin mad-delitt tan-negozjant Joe Baldacchino li nqatel il-Belt f'Novembru tal-2010. L-għada taż-żewġ delitti fit-13 ta' Diċembru, il-Pulizija tarresta lil Paul De Gabriele lis-soldat li spiċċa l-vittma tal-aħħar delitt minn din is-sensiela, dak tal-ġimgħa filgħodu. U għalhekk il-mistoqsijiet li bħalissa żgur qed ibernu f'moħħ il-Pulizija qegħdin dejjem jiżdiedu. Kollox jindika li dak tal-ġimgħa ma kienx iżolat u minkejja li s-soldat ħelisa f'Ottubru li għadda din id-darba ma rnexxilux. Bħalissa l-Pulizija għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha, investigazzjonijiet xejn faċli meta wieħed iqis li dak li rajna f'dan is-servizz jiġbaħ ħafna aktar dak li s-soltu jidhru fil-films Amerikani jew sqallin u mhux f'pajjiżna.